Xiber il-bogħod mill-ajruport ta' Fontana Rossa f'Katania, il-post li jaratluħu l-inżul ta' ajruplani tal-Air Malta 28 darba fil-ġimgħa, il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta inawgurat is-servizz kadat tagħha ta' darbtejn fil-ġimgħa bejn Katania u Vienna. Rotta li qed tkun deskritta bħala kruċjali għall-Air Malta hekk kif timmarka r-ritorn tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru b'titjiriet bejn bliet Ewropej. Dan il-pass ifisser li l-Air Malta qed tisfrutta il-potenzjal ta' opportunità kummerċjali. Dan għaliex f'Diċembru li għadda l-linja tal-ajru Awstrijaka Niki ġiet iddikjarata falluta. Wara studji li għamlet l-Air Malta sar magħruf u nħass il-bżonn li tkun il-linja tal-ajru li tibda topera din ir-rotta. Rotta li diġà kienet popolari għal daqstant hija garanzija ta' suċċess u profitt għall-linja tal-ajru Maltija. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-Lukan Dewlenija fiċ-ċentru ta' Katania, iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon innota relazzjoni kummerċjali b'saħħitha bejn Katania u Malta li tmur lura għall-1981. Il-rotta li ftaħna llum issa Katania Vienna, allura qed tiftaħ orizzonti ġodda u l-ewwel pass li tiftaħ orizzonti ġodda biex minn Katania stess aħna nkunu nistgħu niftħu lej in-nord tal-Ewropa primarjament u anke lejn destinazzjonijiet oħrajn. Dan kien deskritt bħala l-ewwel pass biex l-istrateġija tal-Air Malta dik li ssir il-linja tal-ajru tal-Mediterran tibda tingħata l-ħajja. Strateġija li skont il-Kap Eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Katania, Daniela Balieri, hija ideali għall-Air Malta biex issaħħaħ il-preżenza tagħha fl-Ewropa u stqarret li tinsab konfidenti li se tirnexxi. We want to improve our international rate. So we want to attract more travelers coming from Europe, and Air Malta is the right partner for this strategy. Fil-konferenza f'Katania ġiet rikonoxxuta l-importanza bla preċedent li s-suq sqalli għandu għal Malta. Bl-Air Malta topera lejn 3 ajruporti, dak ta' Katania, ta' Palermo u ta' Comiso. Biex dan is-suċċess ikun sostnut, mis-sajf li ġej l-Air Malta se toffri aktar konnettività lill-isqallin. Fis-sajf li ġej aħna ħnibdew nintroduċu 5 flights fil-ġimgħa, kmieni ħafna, jitilqu kmieni minn Malta u anke minn Katania fil-5 ta' filgħodu biex ikunu jistgħu jilħqu l-rotot li jkollna aħna għall-Ewropa filgħodu bejn 7 u l-10 ta' filgħodu presso poco, ma mbagħad ikun hemm ukoll flight fl-għaxija fejn ikunu jistgħu jilħqu dawk il-flights li jkollna lejn Nord Afrika. F'dan kollu fl-isfond il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li qed iħares il quddiem lejn iżjed titjiriet diretti bejn Katania u bliet oħra Ewropej. Bdejna bi Vienna u bdejna bi Vienna x'kien hemm passenger flows tajbin minn airlines oħrajn li llum m'għadhomx operaw. Però issa tinħarsu wkoll li aktar tard din is-sena jekk l-istudji joħorġu pożittivi noperaw ukoll bejn Katania u Londra u anki destinazzjoni oħrajn ġewwa l-Ġermanja.